Ma nistgħux neqpaw omja għal dak li huwa ċar. Jiena dejjem tajt neqpaw nistennew l-inkjesti. Però fil-fatt għandi l-informazzjoni ilha tinħema u tinġabar żmien twil. U sfortunatament l-informazzjoni li nġabret ma nġabritx għax kien hemm min kellu dover l-investiga u investiga, inġabret bis-saħħa ta' ġurnalisti. Jiġifieri meta fil-Panama Papers aħna rajna emails fejn ta' Nexia Biti qegħdin jgħidu lil Mossack Fonseca li il-main targets tal-kumpaniji ta' Konrad Mizzi u ta' Keach Kembri huma 17 Black, dika ħadd ma skopri ħlif ġurnalisti. Jien nista' nemmen għadin. Le, sa dak il-moment tista' tħares leha. Però ma' żmien ġew fatti oħra. Il-fatti li ġew huma illi dawn iż-żewġ kumpaniji huma ta' dawn it-tnejn min-nies. Ma' żmien skoprejna wkoll illi 17 Black hija ta' Jurgen Fenek. Ma' żmien sirna nafu wkoll għax il-kuntratt ma jiġi ppubblikat illi dan Jurgen Fenek għandu xer fil-kumpanija tal-Elettrogas. Ma' żmien żejna nafu wkoll illi din is-17 Black kienet ħatħallas 5,000 euro kull jum lil dawn iż-żewġ kumpaniji. Jiġri bil-mod il-mod issa, l-affarijiet qegħdin jidhru ħafna iżjed ċari. Ma' żmien sirna nafu wkoll illi inqatlet ġurnalista. Ma' żmien sirna nafu wkoll illi din il-ġurnalista ġiet imqabda biex tinqatel minn Jurgen Fenek. Jiġifieri ma nistgħux aħna neqpaw omja quddiem dawn il-fatti ċari. Jiena nifhem tajt nistenna maħniex ħmir, maħniex boloħ, dana ħadd ma jqum fil-ħodu u jiddeċiedi li jisplodi ġurnalista għax għandu l-pjaċir li jisplodi n-nies. Ħadd ma jagħmilhom dawn l-affarijiet jekk mhux għax inti qed tħoss illi dik il-ġurnalista li qed tkompli tikxef u tikxef u tikxef lilek qed qiegħdek mal-ħajt u ħadd tikxfek. U ma kellix għalfejn, u għalhekk hawnhekk fejn ma naqbilx miegħek fuq il-kwistjoni tal-istituzzjonijiet, u ma kellix għalfejn tkuni li tagħmel dan, kien hemm aġenziji u istituzzjonijiet oħra li kellhom jagħmlu daw, però minn daw ma għamluhiex. Għandi inti taf bħali għax inti n-nies tafhom bħali. Inti jidhirlek illi pereżempju meta inti għandek aġenzija bħall-FIU illi suppost qiegħda taħdem, tagħmel ir-rapporti tagħha. Fuq ir-rapporti tagħha kif jaslu quddiem l-iskrivanija tal-kummissarju, l-kummissarju jirriżenja. Inti taf bħala x'inti tkun il-qorti bħal, inti taf li hemm kawża pendenti l-qorti fejn kien hemm persuna fih dan l-FIU illi kien Jonathan Ferris. U dan Jonathan Ferris beda jindaga u jinvestiga. Għax he was going too deep, warrabni ħlem. Mela faċli tajt illi l-istituzzjonijiet qed jaħdmu, il-verità hi illi l-istituzzjonijiet fallewna matul iż-żminijiet u issa qegħdin fl-aħħar naraw xi ħaġa għaliex ġejna u l-gvern fil-verità spiċċa ġie daru mal-ħajt. Jiena nixtieq pereżempju npoġġikom hekk ftit f'sitwazzjoni fejn ikollok żewġ, immaġina aħna xaħat minna Prim Ministru. Ikolli Ministru, ikolli Chief of Staff jgħidu li ftaħna kont il-Panama ta'. Meta, vera, għara. U dejdu, u jisum, tippisserja, ġalma. Arminek. Infetħu kontiet il-Panama. Jow dik għadnet nistennew naraw ix-vera jew li. Ma nistawx Kienem ammissjoni li. Mux hekk, issa. U dak il-ħin mux jirreżenjaw kellhom. Però nfetħu għal 92 euro tinsewx. Mux ovvja. U Arminek, għaw fej forsi għal-problema ta' Joseph Muscat, jina naqbel ma dak li għat jgħid Robert, il-Partit Laburista għandu manifest elettorali u għandu mandat politiku biex iwettqu. Però l-manifest elettorali tiegħu mhuwiex biex naslu f'dan il-livell illi wasalna. Għad-domanda li saqsik Joe, li għad domanda pertinenti ħafna, ejja nagħmlu mod li l-Ministru tiegħi itina risposta għaliha. U jtini risposta li hi risposta li tagħna Konrad Mizzi li kienet li da għandu dar Londra, ħajjikrea din id-dar u ħajjitfa' l-flus tal-kera f'dik id-dar. Inti min ħajjammina dik kemm hawn nies illi għandhom djar u jinkrew id-djar tagħhom. Daw biex jirċievu l-kera jiftu kont id-Dubai, Trust in New Zealand, kumpanija l-Palma. Ma di ma tagħmel sens. U forsi fej żbalja fil-political judgment li qisu aċċetta din l-ispjegazzjoni għax l-ispjegazzjoni ma kienx qed tagħmel sens. Li nixtieq ngħid Peppi illi din nġarret kienet responsabilità politika għaliex Konrad Mizzi dak iż-żmien kien deputy leader u rreżenja. Le ma
Naħseb kieku ċittadini komuni kienu jibgħatu għalhom il-pulizija. Però Mbagħad irid jara ir-retroxxena illi ħanerġa' nsemmija. Sewetta, etta eżatt, ir-retroxxena. Għadek kif etta eżatt. Dik hija l-kelma. Ġara kellna elezzjoni li reġa' żied il-maġġoranza l-Partit Laburista u konna għadna f'moħħna kien hemm frisk l-inkjesta Igrant. Issa, jiena nixtieq nagħmel appell hawnhekk għax inti semmejt il-moviment, semmejt il-Prim Ministru, jirreżenja jew le, Joseph Muscat. Taħseb li se jirreżenja inti? Hija mistoqsija ipotetika, jiena naħseb li l-Prim Ministru ħejħu l-aqwa deċiżjoni għall-pajjiż. Dik l-opinjoni tiegħi. Issa ħana l-argument tal-Joseph Muscat u tal-legat u tal-moviment, jirreżenja jew le Joseph Muscat, il-legat li ħalla, watant qawwi. Illi l-lum il-ġurnata tal-Partit Laburista tbaqalu 3 snin fil-gvern. Għandu mandat 40,000 ruħ maġġoranza. Hemm nies kapaċi, hemm nies illi jifmu il-nies, jifmu n-nies, in-nies tagħna li jmorru jħabtu l-bibien, illi rridu illi inkomplu ntejbu l-edukazzjoni, il-social benefits, il-fibra soċjali li dan il-gvern bis-saħħa ta' Joseph Muscat kif qal Robert u jiena naqbel miegħu issa hekk li lin minn ġara jien qed ngħid jirreżenjax jew le. Huwa qed naqbel miegħek. Jien naqbel miegħek. Pereżempju l-uġieħ li kellhom in-nies tal-LGBTIQ da ir-raġel għamel rivoluzzjoni, kuraġġ kbir. U żgur li kellu U dik se tibqa' ukoll marbuta ma' ismu meta jirreżenja u żgur. Jiena li ma naqbilx ma' għandi fuq l-argument li qed jagħmel li qisu għax ġiet l-elezzjoni u rebaħ l-elezzjoni, qisu allura spiċċa għandu xi ċertifikat dan li jistgħu neqgħu għaddejjin f'dar preċipizju. Jiena ma naqbilx. Dr. Giglio, jekk fimt il-Robert id-darba l-oħra sew, x'qed nista' ngħidilu jien għax probabbli forsi nispjegah għalax jien m'iniex avukat, u kienet jipprova jgħidlek hekk. Kienet jgħidlek fejn tidħol kwistjoni legali, jiġifieri jekk isirx il-liġi jew le, however, dik ħalli l-qorti tiddeċiedi u nieħdu passi wara li tieħu l-qorti. Fejn jidħol affarijiet politiku, imorru għand in-nies mod demokratiku u jekk in-nies jerġgħu jażluni jfisser illi jiena politikament ma minn xejn ħażin. Jien mhux qed naqbel miegħu ngħidlek tajjeb interpretajtek. Ekku l-argument tiegħek. L-argument tiegħi. Għaliex dan argument li issa tieħu dimensjoni kull imkien. Ara jiena nagħmel distinzjoni bejn l-ambitu politiku u l-ambitu legali. Semmek naqblu. L-ambitu legali bħalma din naraw mingħajr ma nitfaħtija fuq ħadd ħalli nkunu ċari. Għaliex intom tafu daqsi jekk aħna verament nemmnu fis-salta ta' dritt we can't pin anyone ejja nħallu il-kors ġudizzjarju jiddeċiedi, hemmhekk naqblu wkoll, però tajjeb jew ħażin, il-kodiċi kriminali huma ċari, id-dispożizzjonijiet huma ċari u wieħed can't run away. Wieħed irid jgħaddi minnu. Mill-banda l-oħra, il-proċess politiku u din hija fejn jiena naqla ħafna kritika u niġi miżinterpretat. Il-proċess politiku jintrabat mal-error of judgment. Mela jiena għal-grazzja tal-argument għandi l-lendi fil-gabinet tiegħi u għal xi raġuni indi żbalja u jiena inżomm lill-lendi miegħi. Tajjeb. Huwa żball jista' jkun żball amministrattiv, jista' jidher goff, però huwa żball, huwa skorrettezza. Lill-lendi jiena nerġa' nippreżenta quddiem il-poplu bħala parti mill-programm politiku tiegħi u l-poplu minkejja dak l-iżball jerġa' jagħti fiduċja lill-lendi. Ma jfissirx illi dak ta' indi m'għadux żball, ifisser illi l-assessment ta' dak li żball ġala darba sar assessment. Però minkejja dak li żball, in-nies l-elettorat hemm barra xorta jidirlu li fiċ-ċirkostanzi fl-assjem tagħhom meta jara t-totalità, xorta jara illi endi għadu jista' jikkontribwixxi. U allura jekk tkellem il-poplu f'dak l-istant, ma jfissirx inħasel l-iżball bl-ebda mod, anke jekk żball amministrattiv. Li jiġri huwa li inti la darba għandek endorsement tal-poplu, jiena ngħid li wieħed irid jaċċetta dak l-endorsement. Joe, u nagħmilha ċara għaliex ikun hemm ħafna akademiċi oħrajn, kollegi oħrajn li bir-rispett kollu. Jiena qatt ma għadt illi min jagħmel reat kriminali jekk ikun hemm elezzjoni jiġi meħlus. Qatt. Ma nistax ngħid hekk qatt. Jiena qed ngħid u niqafaw illi jekk inti tieħu żball politiku anke jekk ma jkunx
ħafna drabi ma jkunx tortijak, ikun b'ommissjoni, jiġifieri omission mhux commission. U inti tmur qudiem l-elettorat, u l-elettorat jidhirlu li anke jekk għamil dak l-iżbal politiku jerġa' jtik fiduċja, jiena fil-fema tiegħi l-iżbal jibqa' żbal. Ma sax tgħidu l-iżbal sar tajjeb, però wieħed irid jieħu konjizzjoni u wieħed irid jirrispetta dak il-ġudizzju. Ok, mela, se jkollna nifqu, però qabel nixtieq nistaqsikom, kieku intom kontu fil-gabinett il-bieraħ u ġiet qudiemkom il-maħfra ta' dan in-negozjant. Intom kontu tagħtu ilu jew le? Irrisponduni wara din il-waqfa qasira. Niġu lura nisimgħu wkoll x'qal it-tifel ta' Daphne il-bieraħ u niddiskutu, Matthew u niddiskutu wkoll. Tista' tagħmel subscribe fuq iċ-channel ta' Xarabank biex tara ħafna aktar videos tajbin bħal dawk. Ma tistax ma tagħmel subscribe.